Il-Partit Nazzjonalista qed jaħdem bla heda biex ikun il-Partit tan-nies, il-partit li jagħti vuċi lill-poplu Malti u Għawdxi, partit li jisma' l-problemi tas-soċjetà u jaġixxi dwarhom. Aħna se nibqgħu nibnu fuq it-tajjeb li aħna sibna f'dan il-partit. Ser nirranġaw u qegħdin nirranġaw il-karozza tal-ġiri tagħna kif iħobb jgħidilha s-Segretarju Ġenerali Puli. U ser nagħmlu u qed nagħmlu affarijiet ġodda biex il-karozza tagħna hekk kif toħroġ fuq it-trakka tkun l-aqwa, l-aħjar u tkun il-karozza tal-poplu. Tkun karozza li kulħadd ikun kburi biha. Għax il-Partit Nazzjonalista u verament tagħna l-koll. Ta' kulħadd iva immexxi mill-kap Adrian Delija imma hu tagħna. Aħna familja waħda, aħna tim wieħed. Iddikjara dan il-Viċi kap għall-Ħidma fil-Parlament Agius fl-għeluq ta' sessjoni oħra tal-Kunsill Ġenerali Infasslu Futur Flimkien fjum l-Ewropa. Fil-waqt li wiegħed li hu jibqa' qrib il-poplu biex jisimgħu, iservih u li se jkun l-inqas wieħed fostna, Agius iddikjara li dan ukoll huwa dak li jrid jgħix il-Partit Nazzjonalista. Illum b'enerġija, b'entużjażmu, b'kariżma, determinazzjoni, b'kuraġġ naħdmu flimkien mal-kap elett minnkom ftit xhur ilu Adrian Delija biex nerġgħu nagħmlu dan il-partit partit rebbieħ, partit viżjoni ċara, partit bi prinċipji, partit tal-poplu. Fil-waqt li rrefera għal sensiela tal-laqat li d-deputati tal-Partit Nazzjonalista qed jagħmlu ta' kuljum ma' setturi differenti tas-soċjetà, Agius qal li dan qed iwassal biex il-partit jifhem il-problemi tas-soċjetà. Għalhekk ukoll il-Partit Nazzjonalista qed iqajjem il-ġdid lill-għażat waqqaf l-inizjattiva Start PN u se jkompli jsaħħaħ lill-lapan. Agius fdat ukoll bħala kelliem bir-responsabilità tas-settur tal-enerġija u l-ilma irrefera wkoll għal kontijiet ogħla li l-poplu Malti u Għawdxi qed iħallas għad-dawl u l-ilma. Il-Gvern qed jisraq lill-poplu Malti u Għawdxi. Profitt tal-fuq minn $40 miljun fis-sena, profitt li qed jitħallas mill-kontijiet tad-dawl tiegħek u tiegħi mill-kontijiet tagħna wkoll. Wieħed il-Partit Nazzjonalista mhuwiex se jippermetti li l-poplu jkompli jinsteraq mill-Gvern. Il-Partit Nazzjonalista se jkun il-vuċi tal-poplu u dan anke f'diversi każi oħra ta' korruzzjoni ta' Gvern Laburista bil-poplu li qed iħallas ta' ftehim għal beħ tal-isptarijiet lokali, il-beħ tal-passaporti u t-teddida għall-libertà tal-espressjoni u l-medja bil-qtil barbaru ta' Defni Karwana Galizja li seħħ taħt din l-amministrazzjoni.